Issuġġerixxu udjenza minn 18-il sena il fuq. Ma nista kif jiġbdu daw, naqbdu nbatlu l-ATM u tlaqna nitfaw fus fis-sejf. Smaħi ma naf kif ma jtunix van bulletproof ta' għal fejda. Bil-forza rridu marru bħalna. Jidna forsi biex nagħtu sfilajn? La volja ta' flus ġodik il-karozza ħadd ma ħajsuspetta li hemm għax kieku l-ewwel ħaġa li nagħmlu nbidlu lilha. Isma' noqgħod li naqattent tal daw ma jmux jaraw lil-pin. Ejwa jiena bissaw. Lilek nafdak sieħbi. Anka mal-mara nafdak lilek. Għamel int għandek mara. Għalek nafdak. Aw. Għandi bitċa ta' pin. 1, 2, 3, 4. Kif taflu 1, 2, 3, 4? Mux kħat 1, 2, 3, 4 jgħamlu l-pin. U naħsibni qed sigu. Fajtu 1, 2, 3, 4 il-pin number. Isma' nidin sufficient funds qed tgħidli da. Ma nistax nifhem kif kollha sufficient funds ATMs. Ilna l-aħħar waħda, ilna nduru u l-ebda minnhom bela flus. Ma nistax nifhimha. Kif ndaħħalha fir-rapport. Biex tfajna tal-Willy. Please, m'għadniex flimkien. Imma għalt li ġanna tal-kantunier l-aħħar darba xorta mi għadek tgħix le? Ejva, lissa, ma nitlaq ta' dik id-dar tal-għamel li għandu. Xbajt nagħmellu pjaċiru ngħix miegħu. Time for a change issa. Jawa. U jina dik il-problema tiegħi għalhekk qabel ma raw jien l-ispazju tiegħi rridu għadek li tidħol salon Tommy, 4 ħitana l-4 l-aħwa, it-tlieta l-oħra kollha bl-ispazju tagħhom bir-ritratti ma' tfajlieta ra jien għandi l-gwardejġ kollu tiegħi għalhekk lu pjaċir. Inti qabel tażilha tagħmel naqa' test biex tara li xi żdewwan. Kif tagħmlu test? Għax inti mara tiddeċidi toġbok xogħol meta tkun irrabjata l raqba titfaħħa fuq il-linji ma' dawn iċ-ċampjuna u tagħmel xi sija tistenna u ma tiddeċidi wara jekk toġbok iżawwiġha. Jilħaqlek moħħok dejjem ngħid, dejjem. Sorprendini. Ej, da kif ma baqlix flus. Insufficient funds. Nis is-sossa nagħmel. Nċempel il-Willy, ejva. Inti żgur ma nakħattu? Ħadd il-pini qisu snejk, Isma' issa x'nagħmlu? Issa, tellu l-erja dun. Ilhom tella tiegħek l-erja. Il-kappellan domonja ta' id-daħka ta' U xċajta għandi għal nar il-ħat, ħanejlek, waqtu meli ħanejda taqsam, ħanejlek. Issa batajdenna kull kappella, nikkonċentraw fuq dak li għandna x'nagħmlu, x'taħsbu. Issa se nisimgħu dak li qed jgħidu fil-kamra tal-kumitat. Right? Komda ta' kienu nitfalek dal-mikrofon fejn tqara l-waqta kemm nisma' oħħom. Ej, dal-klim, qudiem il-Ministri tal-Knisja hawnhekk. Il-Ministri tal-Knisja fejn iridu ministri għax biex jispjunaw fuq il-Kumitat tal-Festa l-oħra, all-right, Għala dandub. Nafsarsi li. Le, ibni, dak mhuwiex għax m'hemm l-ebda mandament illi jgħid illi ma tistax tispjuna fuq il-parroċċa ta' ħaddieħor. Le. Naħseb bat. Mela l-pjan din is-sena hu il-kaxxa infernali tkun 22 minuta mingħajr ma taqta' ta' Sant'Anġelin sempikkom. Ħajbekkina, ħajbekkju tagħna kemm qiegħda? Sissa 18 minuta tagħna. Disa bala sur kappell. 18 minuta. Faqaw, 18 minuta ġifieri, kemm ħin? Għax qassi tfaġġel. 4 minuti il-bot. Kif ħanamlu? Kif ħanamlu ħanadduhom? Kif ħanamlu?
ċaħna naddu għan baffajt għanna dak l-arblu għaddisa tal-arblu l-għanna, Min tantu kbir li meta jkun b'nazzi minn sqallija jara. Mela, ibigdeb ta' ibigdeb. Għalek, daqsek tijak imniħrek, jidher misqalja kif jista' jkun. Kemm min taħdar xaffarijiet. Fuq kollox, aħna għandna l-vari kollha wkoll tal-ġimgħa kbira. Il-monument m'għandniex, il-monument. Laqas huma m'għandhom. Isma' ħej ta' u għata bil-biċċa tax-xogħol ta' inti ta' di ta' kull darba illi nkun sa ngħid xi ħaġa pożittiva jiena taqbad li l-argument u tarmi u li ta' Forsi għax din hija pika bla sens, pika reliġjuża qed nagħmlu hawn. Ejwa, hekk taħseb. Ek taħseb! Hekk naħseb. Ek jaħseb! Ejwa, hekk jaħseb. Ek taħseb! Hekk naħseb. Ek jaħseb! Ejni fodi tal-taħseb u mhux taħseb li l-graf xejduli kif ħanamlu din il-kaxxa 5 minuti itwal ħanadduhom. Uff, maw xej fil-friġġ. Issa s-sen jikul. Ja, di fini, Le, ħajkolli nċempillu, għax jienek ma nafx noqgħod bla flus. Marim. Ġetni ideja! Indaħlu torok. Il-torok x'għandhom x'jasfar. Il-torok x'għandhom x'jasfu x'affarira. Min bnihom il-flyover tal-Marsa, min? Il-torok. Meta jiġu biex jitellgħu xarhom in-nies fejn imorru. Il-Turkija. U biċċa xogħol ta' nies jagħmluhom mhux vera barra wieħed għax ġitu ħadra ħanejna. Mhux dak l-argument. Jekk jagħmlu hekk ma jistgħux jagħmluhom l-biċċa ta' xogħol ma jtawluhx in-nar taħseb. Veru, għax oħt Karl hemmhekk għamlithom X'għamlet? Xej fader naqra mġnub. L-najtien illi daw jekk jafu jtawlu xar ma jtawlux naqra naru kol xtaħzmu. Minti taf xi tork. Naf wieħed, naf torkaw li biħ il-kebab zaw ta' terkiċ ħdejja d-dar. Ma jifem fin-nar. Ifimni wara nimmurandu musketterija sħiera, jkolli kaxxaw Ferrari. U minn fejn ġibu l-flus? Ma kifi. Imma kif inti tkun? Kif inti tkun, int naġa sewda. Vera ta' vera, ħazin biss issem ikunu qed neħdu sija pjaċir tiġi u tal-minna kollox, Inżilli mill-van. Inżilli mill-van. Ija, sur kappilla. Ija, inżilli mill-van, qed nippruvaw nkunu pożittivi u inti negattiv. Inżilli Vera, mill-van. ħadrot tirrabja. Inżel, ja bniedem negattiv. Ja. Vera, Vera, ja. Imma kif dejjemek? U jien ma nidax, jien fader. Ela, fl-aħħar. Ela. Issa nistgħu nkunu pożittivi, issa nistgħu nitkellmu minn fejn ħanġibu flus. Għawot, isma' hi. Sajħer ċaħġa? Biex ngħidlek issew ġib Turkish take away, trid? Il-bit-Turkish ukoll, le ħalli għammur nasel ħarġej. Dalli! L-Willy, all right. Mux ovvja li għarrajt jek rajt dal-wicċ jena. Sur Kappellan, Father Robert la jinħasset li ngħajatlu. Aħna li jina kelmu mija kelmu nitħattu għana. Iva, għandek 5 minuti għalina. Iva, mela, le, poġġu. Kappellan, għax aħna nixtiequ nagħmlu. Ejda. Ocean. Stenna, mux. Auction. Irridu nagħmlu auction tal-pitturi tal-arti. Issa ħejt fatwa għall-artissa. Fimni mux ma nifmux ta' ħna fl-arti ġula nafu minnu Van Gogh, nafu minnu Picasso, la Daus, Salvador Dali. Mirjam nafu Dali. Iġviri ma nifmux aħna fihom. Allura, eżattament jien fiex nidħol?
Da Terkix. Iva Terkix, trid? Sur Kappellan! Terkix! Fuq il-mejda li qed nitħattu fuqha! Ta' sinjal minn Alla, Sur Kappellan! Dallin, għamil li pjaċir, arġibilniex daqxej sala bxejn, għalli nkunu nistaw namlu di il-mostra ta' l-arti li qed nagħmlu tal-pitturi, x'taħseb? Ejja mela, u ħadkun inejd? U di l-ħanamlu ħadkun biex namlu il-liħ sewa u l-liħ imura l-festa. Foqra! Għal-foqra! Sewa? Li namlu? Issa, proset, vera ġest sabiħ. Nobli kważi. Eżattament, ġest nobli. Grazzi. Imma bħalma tafu, jina madnix fil-kunsil issa, ma jirna xini nakwistalkom sala bxejn ta' Sur Kappellan ta' biex sek. Vera? Iva bella. Ġewa xilebejja ħanka xkrum! Il-pitturi. Xħat kaxkru? Il-pitturi ħanka xkrum. Għax inti tant ikunu gbar minnom illi mux ħatolzom, ħatkaxkarom. Fader Robert. ċittamela wint? Kif ħassabni Fader Robert? Ifimni toqx gwida għax li għandek tajulek il-mulej. U jena dejjem ngħid li dak li jagħmel il-mulej huwa perfett imma ħanejdlek wara l-lum niddubi ta' naqra ta'. Batidli Katlin! Antoine? Iva, bolġu Fader. Fader Robert. Ġejt tal-waterproofing ħabbar knisja. Mela, le, kemm tidħol waħda ġewwa. Fader. Tajt, najdila. Nifurnina lija, trid ngħidlek għal-keċem, trid dik. Spiċċaw l-flus naqta rasi. Ma l-ewwel li ċemplet, u. Taraħ kif fil raġuna. Għandu raġuni Fader, naħseb Kathleen għadamjak biex tisobbok. Għandu raġun. Iċċappas, Fader. Ma tafa inti wkoll Kathleen? Le, mhux għal-Katlin, għal-membrejn qed ngħidlek. Vera, puliti, inta. Pini, ma ġorx naqrinti u ma importax. Fader, jena ġellinni u ninħalla li għadek il-problema. Naf, isumni, dan normali li tinħalla dak li jkun, imma tittara s-kamil, ma nistax tibqa tamel li trid biti. Imma nħoss li għandi pis fuq dari, illi ma nistax inneħħiħed, fem, naħseb wara jen. Ejja, Pini, ej. Ma din miex l-unika mara fid-dinja, jiena għalija missek. Issib oħra, x'taħseb Pini? Tara. Għajdu li hemm oħra li ċaqlaq li naqa' mhux ħażin. Ejja, tara jekk nieħu gost. U allura min jidi li interessata? Oħtok Fader. Tali? Taffi l-sali ismi etni kwita xi qed naħseb li qed inċedu la wisq jien ir-relazzjoni għandek ma' Kathleen. Ma triġi ċedi. Ma nitlaqiex. U żgur li le, ma nċeduk xu, anzi, nibqgħu nippersistu biex insalvaw ir-relazzjoni. Qabbejt int. Dak mhux il-fantana ta' kif ħabbejt int. Dak il-fantana faċċat marri dak tifel isu. Nafx kont ħatajt Fader. Ma kont sa ngħidlek jien. Ma kif taf li ma tafx illi xkont ħatajt int. Allura fl-verità tafx kont ħatajt, għal kont ħatajt dik il-kelma li hija vera nittiena. Ħajjidha jista' Fader, ħajjidha il-Fader. Tajjaċin Fader, ma nidajx. Aħjar, toqgħod moħħok dak li għadni kif għatlek x'għatlek jiena. Ma nċedix, ma nċedix. Ekku, imxi, ejja, ċedix. William, kif inti? Ara, jien. Tajjeb ħafna. Isma, jien għat nimmissjak ta' daw xejn. Jisu tanġraw affarijiet bejnietna, jisu Bond. James? Bond? Xej. ċedix. Ismani laqxin. Ġraw ħafna affarijiet bejnietna, jisu ħasra nħallu relazzjoni tagħna tispiċċa fix-xejn. Iċċedix. X'waħ ċedix? Jiena t-ċedix. Ara, il-qam
kampina, naħseb il-postman. Postman? Għax xtrajt naqra affarijiet, xtrajt naqra underwear. Ukoll. Għad-demonja, ħan offendi jom id-demonji. Mela reġet ġiet, kif ġiet, għabdet tordna u tixċi l-affarijiet u jien xiena jena. Jien pastez jien minnex pastez jena il-Willy. U d-darba mux ħalja tidħolli under my skin sta, ħana qbad u ngara ħal-barra għax jien raġel u jien ħal. Muħa jġbidni minn imnieħri. Willy, staħseb għal irranġaw. Użgull l-raġo, mela ħna tfal, ħana paw reġildu, Iviva, lu kemmi ma tiflax miskina. Issa nara għada kif tqum ngħidlek ta' all right, Iva, ciao, ciao. U toċ ġenni nikdeb għalik jien. Jintaka li qassisu tiegħi joddu doppji u da isek għandek wardin jipparkja fuq id-double line. Meta nikdeb jien tidher kera ħafna u. X'affarijiet daw. Mhux veru ma niflax għandha qalbi maqsuma. Qalbek maqsuma ħabba l-Willy. Iva, forsi għalik ma jfisser xejn. Imma jiena ifisser ħafna għalija dak ir-raġel. Ngħid li ma jfisser xejn. Ħafna u ħafna. Imma l-għom tant irġiel fid-dinja. U jogħġbok. Tista' x'issib fih kif jista' jkun li qatt jogħġbok il-Willy. Kif jista' jkun? Għaxin dawk it-tip tarġili joġbuni jekk imqareb. Minn da' sekk u delinkwent kbir, U imma qalbu tajba. Dik ukoll. Immen raġunaw naqra. Ma inti u l-Willy ma tistgħux tkunu flimkien. Inti membru parlamentari, inti notara, ġifieri inti għandek bżonn lin-nies jaf dak. U l-Willy mhuwiex l-iktar persuna li ta' min jafda. Kull ma jmiss bideħ ikun hemm jew it-babis fin-nofs, jew xi forma ta' taħwit jew inkella xi ħażen ieħor żgur vera sew qed ngħid. Iva nafx qed tgħid. U naf li qed tgħid li jekk għax tħobbni. U anki moħħi l-istess bħalek jaħseb. Imma qalbi lilu trid u nnejka li iċ-ċuċata li huwa iffissat wara dik is-Sahara. Ej, niddejjaq meta qogħdu nitkellmu fuq in-nies, jien ma naħsarx ngħid dawn l-affarijiet fuqha. U le jien ma nixtieq li ġdeni ta'. Ara, tini ċikkulata. Le, mhux din il-kbira. Dik kollha? Dik biss isserraħ li qalbi. Jien naħseb mhux isserraħilek biss. Ħatoqtlok bit-sokkor dik. U qed titbiċċa. U issa ftit avviżi tal-parroċċa. Se ssir ġita dawra ma' Malta u min ixtieq jattendi ikellem lili jew il-Fader Robert. Se morru bil-van u se nieqfu nitolbu wkoll favur il-paċi u kontra l-piki. Għax il-piki l-aħwa tiegħi. Kultant iġaluna nagħmlu affarijiet żbaljati. Avviż ieħor. Se niftħu mostra tal-arti fil-sala parrokjali u min ixtieq għandu xi kwadru jew xi opra tal-arti u jkun irid itijilna sewwa ikellem lili jew il-Fader Robert ukoll. Infakkarkom il-liħ kollu se jmur biex intawlu il-kaxxa infernali iktar minn ta' Fader John. Tiegħu 20 minuta tagħna l-aħwa irridu ntellawha imqar 30 minuta, 30 minuta. Alla nippritkaw kontra l-piki. Għommu li għafrinna x'ma nafux saħna nagħmlu. Tafx qed naħseb sur kappillan. Kieku naqbdu ftit minn dal-inkwatri li għandna u dil-arti kollha u neżibixxuha waqt il-wirja x'taħseb, Taħseb? Ma daw jisru il-flus, Iwa, ma hemm biex bieħhom qed ngħidlek, jien qed ngħidlek biex huma waħluhom hu. Fim. Fil-każ naqilgħu dak ta' x'ismu bħalissa. Madoffi x'ismu. Francesco Zarb. Naqilgħu dak fil-każ ta' Francesco Zarb. Sabiħ, Francesco Zarb kulħadd jaf minnu, ġifieri famuż.
Għandu bżon dawra ma naħseb tajjeb. Wija, sa fil-kas ngħid il-Bini u l-Willy. Iġibu sellhom jitilaw, jaqalaw, u fil-kas inkun nista' fl-avviżi ngħid illi fil-wirja se jkollna pittura ta' Francesco Zarpe. Inti taf kemm jiswa flus daku, Iwa, ma jħasra, daqs mux kalbati għettejt inti u il-Bini u l-Willy u ma ħejta. Inti kemm għandekx fiduċa fin-nies. Samir. Ħanina da, xtoqgħod fihimek? Isu ta' vera naħseb dal-frejn. Il-ħanejdlek, Kemmi kena dil-pittura u fejdjata, ja. Ma nafx jena ma il-kappellan għalina biex naħdu ħsiebu għax jiswa l-liri. Il-ħanina, ċavet. Għalli ma maħat li xem nieħri. Tabbu? Tlaqna ejja. Isu għet narlu xaħġa stramba dal-kwadru. Minni, ma nafxini, manka jgħet narada xaħġa stramba. Bini! Da' il-pittura mux għedem il-kwadru bizzat baqa. Sena għamlu. Min ħada? Tal-motor, zgur kien tal-motor, zgur. Ejwa l-oret mandunajt bċej. Indunajt. ċawa mandunajt xaħadimna l-pittura li Issa sena jduru l-kappellana. Issa, waħħal ħaxjenduna l-ek s-sennijel. Willy! Lajtu għaw? Lajni għaw biex lajni għalajna. Lajna, nżomma dur kappella. Ara, issa għaqduha u morru is-sala bija. Ibżaw għalija għax dik mill-aħħar stima li għandi tiswa qisu xi 3 miljun. 3 miljun, Tiskanta, kemm mitella dal-pittur sa jiena ma nafx ta' għax jien għalija titkun biex fuq 3 miljuni fuq biċċa pittura, għalija għandu iktar preġu l-frame mill-pittura. Mux hekk. Ħallejtkom jiena, ħammur inkompli. Berikna fade. Unu berki. Moħkom Bidajna. Mux berikna jrid jeżur ċlana jena. ċana għamlu bini, ċana għamlu. Ifem, jekk il-frame jaralu li għandu ktar valur, mela m'għandniex problema, x-frame bizba. Men jemma nippanikja, jemma metet najdek jett nippanikja ta' d-dara. Toqdux tinkwetaw. Issa la tliftuha l-pittura tliftuha biex tagħmel. Taf xirdu nagħmlu? Nagħmlu waħda falsa. U twaħluha fil-gwarnix li kellna. Imma jekk ikun falsi nkunu qed nikdbux. Hekk tiġi. Dak dnub ta' Ejja konna f'biċċej. Dnub ta' gidba, white lie, mhux aħjar mill-inġelu bniedem tal-mulej joqtonna qtil il-kappillan jekk tgħidlu li minnilu hekk, joqtonna. Ħana bgħadkom għad ħabib tiegħi. Jgħidulu l-kopi. Kem kun naqla minnom dak. Niftakar darba l-axħar li niftakar kelli kopi ktibt għal-1000 darba litrat. Ritrat, birr. Għaxum bat reġġilit niktibum birr. Temmen il-għadni għastallimta għaxxol tal-litrat najjatlu għara meta bnidem ma jkun xirit jitallim. Għara. Dan. Huwa l-indirizz tal-kopi. Morru għandu u għajdulu l-batkom Ernest. Għax l-aħjar morru. Bħalissa jkollu l-lezzjoni, ġifri l-aħjar taqbdu u tmorru. Lezzjoniet tal-arti? Kelli teacher kien kelb. Il-lupen kienu ħajtawlu. Kien qabda mi u bat abborrejtu l-arti. Dak darba kena impinġu taf kif xaħġa fil-klassu għalina pinġu l-kampanja Maltija. U jena, marretajni bija u rqazzija sħija. Fl-ħagġi għalli xamilt Willy. U tajtu karta bajda.
U għed tiskanta l-rabja miegħek. Ma jena l-tinfem jelu l-pittura tijaj. Għatlu dik, hija baqra fuq il-ħaxix. Għalli l-baqra fejna, għatlu telqet. Għallu il-ħaxix, għatlu mux għalek telqet il-baqra. Isma, fil-kas għajd li fejju għatta. Għajd li fejju għatta. Għallina miskin. Jaffirlu u għandu, jaffirlu għandu. Hello, xaħat? Nistanejnkom? Jekk għandek xi 3 miljoni kaxtejn iżew, M'għandix. Għalet, sorry, ma inti ma tistax tejni. Għalli jista' jkun għawel kopi? Min? Is-sur Herrera, l-pittur, hawnhekk qiegħed jekk jogħġbok. Le mhux hawn qiegħed. Ħudu sit dal-waqt magħkom. Ħabax, mur tħaf il-vant. Mhux għandna naħodu sit. Biex impoġġu. Stanna għamlu għaw? Il-kopi, il-wili jena. Għandi pjaċir. Il-pirni għandi pjaċir. Stanna għamlu għan nitalmu naqra artija? Le, batner nest il-pipe biex tamlena naqra pjaċir. Għanna l-gwatru. ċoħe, kellna l-gwatru, forse taflimu, jgħet fil-parroċ ta' Sant'Antni. Tgħidli xejn, Francesco Zar, kapolavur. Xi ġarru ma? Propja, konna tinġorruħ. Umbat ġi motur, taħħalġu fih, f'kelma waħda mill-lingwatru ma tfadal xejn, għanna bżon kopja minn għandek. Kem tiġina? Tiġikom 10? 10, dik 20, dik 20. 10,000. 10,000 għal-kopja għaddi sabala. Kif namel għajjen il-kopja muħenduna ħadd? Ija, ma 10,000. Kopja fejn? Min fejn ħanġiba ma 10,000 kopi? Ma zom naqra, mod ieħor, eħx nistaw nagħmlu. Noħdu hekk irħas, ikun xikun. U tiġikom 1,000 euro biss. Tajjeb. Imma. Ija Penny, li kemm tista' tkun taċċajt u tal-mistejja li tippożar bejn, Ħannina, warajt, anka nisa għajda li t-għata t-tentajt malaj. Anzi, sibtin gwatru jen. Ħannina, għantix koporrit. Għarajna, blejtun dejt, ta' ma. Ej, neħottila ħanibdew, plis. Ta' issa? Ejja, mela, ħanibdew. Nistejjen. Kollox kbir għandek Penny. Nżomlok? Ħanġib il-martel. Ejja, għadda fl-axħar. Ej, ma kif għajjajt. Tiskanta kultantu, ma tamel xej. U tejja. Ejja, ejja, għallestu ta' għax il-lejla se niftħu dil-wirja ta' pittura kemm għandna pittura sabiħa ta' u rridu l-lestu ta' isma' il-Pini u l-Wili ġabuh l-inkwatru. Rajtu Fader Robert. Aj, bajt! Simma, rajtu, sorry, il-għatlek subajk! ġara xaħġa? Ejja, ma tidajx.
Mbagħad il-Willy jistgħu vera jinxtraw mill-ħanut Faith, Hope and Charity il-Belt Valletta. B'ħafna affarijiet oħra fil-ħanut. Il-qliq kollu imur għall-missjoni. Anke din tistgħu tixtru. Insomma, di min irida.